L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u għall-ħanili iċ-ċelebrazzjoni tal-Misteru tal-Għid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina frott li jibqa' dejjem. Bibni Ġesu Kristu Sida li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej fetaħ qalb Lidja biex tifhem dak li kien jgħid Pawlu. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Tlaqna bil-baħar minn Troas u bqajna sejrin lejn Samotraċja u l-għada wassalna Neapoli. Minn hemm morna Filippi li hi l-belt ewlenija tal-provinċja tal-Maċedonja u kolonja Rumana. Għadna għal ftit jiem f'din il-belt. Meta wasal is-sibt, ħriġna barra l-bieb tal-belt lejn xatt ix-xmara fejn derilna li kien hemm dar tat-talb. Għadna bil-qiegħda u bdejna nkellmu lin-nisa li kien hemm miġbura flimkien. Waħda minnhom kien jisimha Lidja, mara minn Tijatira, negozjanta tal-porpra u kienet tqim lill-Alla. Hija qagħdet tisma'na u l-mulej fetħilha qalbha biex tifhem dak li kien jgħid Pawlu. Wara li tgħamdet, hi u l-familja tagħha talbitna u qaltilna: jekk jidrilkom li jiena nemmen fil-mulej, ejjew qogħdu d-dar tiegħi. U ġalitna noqogħdu għandha. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġimgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajinfraħ Iżrael bil-ħallieq tiegħu u jitennew ulied Zjon bis-sultan tagħhom. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daqq tat-tambur u taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jissebbaħ l-fqajrin bir-rebħa. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom, dan hu ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu.
L-Ispirtu tal-verità jixhed għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tagħtu xhieda. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi d-difensur li se nibatilkom mingħand il-Missier l-Ispirtu tal-verità li ġej mill-Missier huwa jixhed għalija. U intom ukoll tiġdu għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Dawn il-ħwejjeġ qedtomkom biex ma titfixklux. Ikeċċukom il-barra mis-sinagogi mhux biss, imma tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lill-Alla. Dan jagħmluh għax la għarfu lill-Missier u lanqas lili. Imma dan kollu għedtulkom biex meta tasal is-sija li jagħmlulkom dan tiftakru li jiena għedtulkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fid-diskors twil li għamel Ġesu fl-aħħar ċena skont l-Evanġelju ta' San Ġwan, imiss diversi punti, isemmi diversi punti għad-dixxipli tiegħu speċjalment biex jibqgħu jiftakruhom il-qudiem għal ħajja futura tagħhom. U għaw jitkellem fuq il-miġja tal-Ispirtu Santu f'Pentekoste. Ġesu juża diversi titli biex ifisser minu l-Ispirtu Santu, għaw isejjaħlu id-difensur, post ieħor il-konsolatur. Nixtieq li nieqfu fuq titlu minnhom li jgħid illum fl-Evanġelju Ġesu l-Ispirtu tal-verità. Ġesu hekk isejjaħlu u għaliex għandna bżonn ħafna dan l-Ispirtu tal-verità. L-ewwel nett biex lilna jurina illi teżisti il-verità. Forsi jkun hawn min jgħid mhix ovvja. Jekk aħna nagħtu titwila anke fil-ħajja llum, nindunaw illi għal diversi nies mhix ovvja. Il-fatt induna kultant ikun hemm diskussjoni anke fuq affarijiet importanti, essenzjali fil-ħajja. U jgħidu inti taħseb hekk mela tajjeb. Inti taħseb hekk mela tajjeb. Dik il-verità tiegħek u dik il-verità tiegħi u dik il-verità tal-ieħor u l-oħra. Isu il-verità iddawwara biex takkomodak. Flok inti tfittex dak li hu veru, tagħmel dak li jogħġbok u tgħidlu veru. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu tal-verità. Għaliex għandna bżonn ukoll l-Ispirtu tal-verità? Għandna bżonnu għaliex aħna fil-ħajja tagħna ikunu mdawrin diversi affarijiet li huma folots. Aħbarijiet folots, mhux veru fake. Dak li jgħid dak u l-ieħor kultant ma jkunx veru u nistgħu aħna ninqabdu fix-xibka. Jiġifieri li aħna wkoll nirrepetu u nwasslu dak li mhux veru. Għalhekk għandna bżonn ħafna l-Ispirtu tal-verità biex jgħinna niddistingwu bejn dak li hu veru u dak li hu fals. Għaliex għandna bżonn l-Ispirtu tal-verità? Għaliex il-verità mhijiex marbuta ma' dak li ħafna nies qed jaħsbu jew ħafna nies qed jagħmlu, kultant ikun hemm min ikollu din l-idea. Ħafna qed jagħmlu hekk mela vera. Ħafna qed jgħidu hekk mela vera, mhux bil-fors. U Ġesu
jurina mill-esperjenza stess tiegħu tal-passjoni tiegħu speċjalment kemm dan mhux bil-fors huwa veru. Niftakru meta kien quddiem Pilatu u qallu lil Pilatu jiena lek ġejt biex nixed għall-verità. But dan staqsih il-verità x'inhi, imma ħareġ ma stennix ir-risposta ta' Ġesu. Imma l-iktar imbagħad meta Pilatu qiegħed quddiem il-folla il-Ġesu u l-Barabba. Għandek lil Ġesu it-triq il-verità il-ħajja u l-Barabba li kien kriminal magħruf. U l-min għażlu n-nies il-Barabba. Li turina illi il-verità mhix dejjem marbuta ma' dak li jaħsbu il-parti l-kbira tan-nies jew dak li jgħidu il-parti l-kbira tan-nies. Għalhekk għandna bżonn ħafna l-ispirtu tal-verità. Hawnhekk Ġesu jgħidilhom id-dixxipli iħabbrilhom il-persekuzzjoni li minnha kienu se jgħaddu. Għax Ġesu dejjem tkellem ċar, qatt ma ħeba anki d-diffikultajiet u jgħidilhom se tgħaddu minn persekuzzjoni. Din kienet importanti għaliex l-ewwel insara meta sabu ruħhom ippersegwitati kien hemm min qal dan valla pena naqlaħħa fuq wiċċi ħabba Ġesu Kristu. Kien hemm min ħaseb hekk, kien importanti dal-kliem li qed jgħid Ġesu u speċjalment ara kemm hu veru dal-kliem. Ftakru li dan qalu 2000 sena ilu. Ara x'qal Ġesu. Tasal is-sija li min jagħmlilkom dan, min joqtolkom, jgħid, jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lil Alla. Ara jekk hiex l-esperjenza kultant naħa jew oħra f'pajjiż jew ieħor kultant. Eżatt kif qed jgħidu min jkun vittma ta' dawk li jaħsbu qed jagħtu qima lil Alla. Dan qalu Ġesu tant snin ilu biex juri tassew il-verità x'inhi u jagħmel il-qalb u l-kuraġġ lid-dixxipli. Ejjew nitolbu l-mulej illum, nitolbuh biex lilna jagħtina l-ispirtu tal-verità ħanarfu l-verità fuq il-mulej, fuqna nfusna, fuq is-sens tal-ħajja, fuq id-dinja ta' madwarna. U jgħinna biex bil-qawwa ta' dan l-ispirtu tal-verità neħilsu mill-qerq, mill-inganni, ħankunu nistgħu nimxu tas-sew fit-triq tas-sewwa. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina mulej l-ispirtu tiegħek, l-ispirtu tal-verità biex jgħinna dejjem nimxu fit-triq tas-sewwa nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin għall-kura hawnhekk jew barra minn Malta, nitolbuk speċjalment dawk li għaddejjin minn tbatija fil-mart tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-istudenti li bħalissa qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li għalqu snilhom illum u f'dawn il-ġranet biex inti timlihom bl-imħabba tiegħek u tħarishom dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza tal-mibeda, niftakru fil-poplu tal-Ukrajina u popli oħra li qegħdin isofru, nitolbu mulej biex aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar ġranet biex inti tilqaħħom fih tagħnek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lina ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġrulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, ossanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien si jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk.
U mitxo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn għammu jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieба u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għadija s-slim u laqda li jintrit fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu ħaruf Talla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħuqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Nitolbu f'dan ir-Rożarju lil Marija, il-Verità, biex tgħinna ħalli nimxu dejjem fit-triq tal-verità u neħilsu mill-inganni. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrilna dnubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna tubietna ħarisna minna tal-infern hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlapalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern hu ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobiet ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missirna inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn waħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, iżżeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna,
U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern. U ġenera l-weħ kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-semak da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا إذا دخلناش في تجريب إذا هلسنا مداني أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمن. Marija Santissima, urina l-inti omna li kismat tal-btana, ta' kitwilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. U ġenera l-weħ kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا إذا دخلناش في تجريب إذا هلسنا مداني أمن. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kimbirkanti fost nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت أنا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمن. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. الدول تديم يدي ليلهم. Jistriħu huma fil-paċi. أمن. Mulej ħnina. مولاي حنينا. Kristu ħnina. كريستو حنينا. Mulej ħnina. مولاي حنينا. Kristu ismana. كريستو اسمعنا. Kristu l-qattalbtana. كريستو القايد طالب تانا. Missier eternalla. حنا لينا. Iben Alla li fdejt id-dinja. حنا لينا. Spirtu qaddis Alla. حنا لينا. Trinita qaddis Alla wieħed. حنا لينا. Imqazza Marija. اطلب علينا. Imqazza Alla. اطلب علينا. Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا. Ta' Kristu. اطلب علينا. Il-Knisja. اطلب علينا. Tal-ħnina. اطلب علينا. Tal-grazzi
il-grazzja ta' Itlob għalina. Muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. liżjed safja, Itlob għalina. liżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. nitistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera taqdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana tella-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulejn. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulejn. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħoll għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Ir-rasnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost it-tajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusep Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalqanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk naħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.